Rio Mikallef, David Tabone u Darren James Vella bdew għaddejjin ġuri akkużati b'każ ta' traffikar ta' droga li seħħet aktar minn 16-il sena ilu. Fil-fatt il-każ imur lura l-Settembru tal-2008 meta tliet akkużati ġew arrestati wara s-sejba ta' kunsinja sostanzjali ta' ecstasy. Il-prosekuzzjoni qed tgħid li Mikallef kellu jgħaddi droga lil Tabone u Vella f'garaxx Birkirkara, proprjetà tal-istess Vella. SMS li kienu ġew interċettati waslu biex issir magħruf illi Tabone u Vella kellhom il-ħsieb li jbjew id-droga lil diversi terzi persuni għal profitt sinifikanti. Dak iż-żmien il-pulizija kienu osservaw li l-akkużati jiltaqgħu fil-karozza tagħhom barra il-Butterfly Bar f'Birkirkara qabel ma marru għal garaxx fit-triq il-Knisja l-Qadima u malli ndunaw li kienu qed jiġu segwiti Mikallef prova jaħrab iżda nqabad mill-pulizija. Tabone nstab fil-possess ta' 9,330 euro u żewġ boros li kien fihom 1940 pillola ecstasy ġew rkuprati minn van ta' Mikallef. Apparti minn hekk instab droga addizzjonali fuq il-persuna ta' Tabone. Għall-akkużi miġjuba kontrihom it-tliet imputati qed iwieġbu mhux ħatja. L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali huwa rappreżentat f'dan il-ġuri mill-prosekuturi Kevin Valletta, Godwin Cini u Danica Vella. L-akkużati huma rappreżentati mill-avukati Jose Herrera u Elixir Herrera għal Rio Mikallef, Arthur Azzopardi u Jacob Magri għal David Tabone u Michael Xrieħa u Matthew Xwiereb għal Darren James Vella.